Il-Qorti Kostituzzjonali preseduta mill-imħallef Robert Manjon ċaħdet it-talbit kollha tal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija biex jiġi ppubblikat b'mod sħiħ ir-rapport tal-inkjesta Igrant. Fawissu li għada Delija fetaħ kawża l-qorti kontra l-Avukat Ġenerali Peter Grech sabiex jiġi ppubblikat ir-rapport sħiħ tal-inkjesta għax allega li kienet jiġi diskriminat. Madankollu f'sentenza ta' 86 paġna l-imħallef Manjon ċaħat it-talbit kollha ta' Adrian Delija. Fid-deċiżjoni tiegħu l-imħallef qal li l-Avukat Ġenerali ma kiser l-ebda dritt tal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija meta m'għaddilux kopja sħiħa tal-inkjesta Igrant. L-imħallef Manjon qal li jarbel sew it-talba tal-kap tal-Oppożizzjoni u nnota li fl-inkjesta Igrant ma jistax jingħad li l-pożizzjoni tiegħu hija simili għal dik tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Dan għax kif sostna l-Avukat Ġenerali, il-kap tal-Oppożizzjoni ma kienx fil-mira tal-inkjesta maġisterjali. L-imħallef innota wkoll li għalkemm l-inkjesta Igrant ingħalqet, l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin fuq it-talba tal-istess maġistrat inkwerenti. L-imħallef innota li l-Avukat Ġenerali għadda kopja tal-inkjesta Igrant lill-Prim Ministru għax mhux biss kienu li talab li ssir l-inkjesta Igrant, iżda rabat magħha l-futur politiku tiegħu mar-riżultanti tagħha. Fil-konklużjonijiet tiegħu l-imħallef Manjon qal li wara l-eżamina l-provi l-Avukat Ġenerali ma kiser l-ebda dritt fundamentali ta' Adrian Delija. B'reazzjoni għal din id-deċiżjoni Adrian Delija qal li se jkun qed jappella mid-deċiżjoni. Min-naħa tiegħu l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali qal fi stqarrija li nota l-kontenut tas-sentenza fejn il-qorti ċaħdet it-talbit kollha tal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.